Eccellenza President ta' Malta, President tal-Akkademja tal-Malti, eżis Presidenti u membri tal-Għaqdiet tal-Malti Sinjuri. Nilqawkom mill-ġdid fil-Palazz ta' Sant'Anton għal-okkażjoni speċjali oħra illi biha se nkunu qed ninawguraw uffiċjalment il-librerija li semmiet għal Anton Buttigieg. Jista' jkun li għal uħud minnkom mhux l-ewwel darba li żortu u forsi tħalltu wkoll fil-librerija, imma aħna ħassejna li tkun ħaġa xierqa illi nikkommemoraw lil dan il-poeta bi programm speċjali illi minn barra li jinkludi il-qari u interpretazzjoni mużikali minn fost l-aqwa xogħlijiet ta' Anton Buttigieg se jiġi ffirmat dokument importanti illi bih l-Akkademja tal-Malti flimkien mal-Biblioteka Nazzjonali fl-entità tal-Libreriji Maltin se jinħattru il-kustodji ta' din il-librerija li se tkun kollha kemmi iddedikata għal militenzja. Nistgħu ngħidu illi l-ħsieb tinissel ftit ta' snin ilu meta fittra miktuba fl-10 ta' Mejju tal-2014 lill-Eċċellenza tagħha, l-Akkademja talbet appuntament sabiex tippreżenta l-aħħar pubblikazzjonijiet tagħha bilan li tkompli tkabbar il-librerija tal-Palazz tal-President ta' Malta. Kien appuntu l-perjodu li bl-inizjattiva ta' l-Eċċellenza tagħha f'dan il-palazz kien għaddej xogħol kbir ta' restawr u rinnovazzjoni speċjalment fis-solar ta' fuq u għaldaqstant tnislet l-idea li waħda mill-kmamar tkun iddedikata għal kotba li matul is-snin jiġu ippreżentati kemm mill-pubbliku Malti kif ukoll minn personalitajiet u dinjitarji li jkunu qed iżuru lil pajjiżna waqt żjarat uffiċjali. Meta ftit ta' żmien wara l-Uffiċċju tal-President talab il-parir tal-Akkademja għal min għandha tissemma il-librerija, it-tweġiba ingħatat minnu fih. U kienet tassew ħaġa xierqa illi niddedikawha lil Anton Buttigieg, illi sa minn żożitu flimkien ma' sħabu tal-Għaqda tal-Malti tal-Università issielet għal Malti spalla ma' Pietru Pawl Sajdon fl-eħreġ perjodu tal-kwistjoni tal-lingwa. Aktar minn hekk, Anton Buttigieg jixraqlu tassew mhux biss għax fl-1976 inħatar bħala t-tieni President tar-Repubblika tagħna, imma wkoll għaliex filwaqt li s-sokta jagħti l-aqwa dinjità lill-ogħla kariga tal-Istat, tul iż-żmien tiegħu bħala President huwa dejjem saħaq dwar il-ħtieġa li l-poplu jibqa' maqut u jgħix fis-sliem. F'din l-ogħla kariga tal-Istat, Buttigieg dejjem żamm għoli d-dinjità xierqa u fid-diskors tiegħu ma kienx jonqos li jdaħħal siltiet poetiċi li huwa tant kien iħobb. Għaldaqstant tagħmel ħafna sens li din il-librerija issemmiet għal poeta li jibqa' miżmum fil-memorja kollettiva tagħna bħala il-poeta tan-natura. L-ewwel poeta Malti fost ġensna li mexa f'dawn is-swali laqa id-dinjitarji u beda ħidma ta' restawr li llum nistgħu ngħidu li waslet fit-tmiema bis-saħħa, bl-enerġija u bl-imħabba li l-President ta' Malta preżenti għandha lejn il-patrimonju tagħna illi bil-provi nafu kemm huwa għażiż għalina. Ngħaddu għall-programm tal-lejla li kif tistgħu taraw mill-folju tas-serata huwa mżewwaq sew kemm bil-qari u mużika ta' xogħlijiet magħrufa ta' Anton Buttigieg kif ukoll oħrajn illi forsi huma inqas magħrufa. Ħsibna wkoll li billi fostna llum bi pjaċir hawn il-qraba tal-poeta Anton Buttigieg għaddejna xi partijiet tal-programm fi ħsiebhom u għalhekk jista' jkun li hemm xi bidliet żgħar fil-programm stampat. Għandkom il-programm imma se jkun hemm xi bidliet żgħar. Ngħaddu mill-ewwel mela għall-bidu tal-programm tal-lejla billi mill-arkivji tat-Television Malta naraw il-poeta. Jiena llum poeta misjur
Poeta missjur mux fis-sens li spiċċajt, anzi għadni nikteb fl-aħjar tiegħi. Missjur fis-sens li l-ħaqt il-maturità tiegħi mħabba l-esperjenzi poetiċi li kelli matul l-għomor tiegħi. Kif jaf kulħadd jiena bdejt bil-poeżija tan-natura, mbagħad għaddejt għall-poeżija tan-nikiet permezz tal-eleġiji, mbagħad għaddejt għas-sarkażmu u għas-satira, mbagħad għaddejt għall-poeżija politika u patriottika, mbagħad dħalt fid-dinja Ġappuniża, tal-poeżija Ġappuniża, tal-haiku u tat-tanka, mbagħad mort tal-ballati. Fil-poeżija satirika jiena nikkonċentra fuq id-difetti u l-vizzi tal-bnedmin biex inġalhom jittendu l-iżbalji tagħhom u jikkorreġi ruħhom. Anzi ngħidulhom biex jitqu bihom infushom u kull darba u kultant anke nitħab bija nnifsi. U meta aħna nitqu bina nfusna allura nkunu nistgħu ngħixu iżjed ħenjin. Mindu tlaqna minn Għawdex kont għadni tifel. ħallejna d-dar tal-qala battala bħal qalbi. Tiddi taħt ix-xemx daħqana minn barra fost id-djar l-oħra. Iżda minn ġewwa sikta fis-solitudni dejjem tistenna li xi ħadd jiġi fiha li ma ġaqat. Xija kif ma labex, ninu tmut saħfet il-jum. Jiġi ma jsib is-sellum u jixxalli taħt id-dieqa fanal ċkejken li tal-lejl itaffi d-dieqa. Saħti wkoll qed inħossa tnil kull jum iżda jmsejkna l-poeżija. Kull flaxxija tlonk tixxabbat ma' sellum u ġo qalbi tixal naqra ta' fanal illi taffi ftit id-dieqa sa ma jmut ta' ħajt il-fdal. Prosit tassew lill-Maestro Dominic Gallia u anke wkoll il-Dorin Gallia ta' dik l-interpretazzjoni li tawna tal-poeżija il-kebbis tal-fanali. Bi pjaċir issa nistieden il-waħda minn neputijiet ta' Anton Buttigieg illi ġiet apposta mill-Ingilterra ma tgħix hawnhekk
Għalhekk ħsibna illi nagħtuha wkoll biċċa xogħol ħataqra waħda mill-poeżiji ta' Anton Buttigieg illi se taqralna il-bejta ta' dejjem. Il-bejta ta' dejjem minn Qasba Marrieħ. L-asfur kuntent bil-bejta li jibni kull rebbija u jwaqqa kull ħarifa mal-weraq fuq il-qija. Qalbi xebed bil-bejta li dejjem ta' kull sena titwaqqa kull ħarifa u kull April timbena. U tixtieq kieku bejta minn bnija fart slim il-barra minn dil-kewba, bejta li tkun bla tmiem. Grazzi. Rajt lil Dunkarn mill-album ta' ħajti. Mill-lider fil-qala ma ġewx maqtul in-nies bil-bombi li l-ispirtu tagħhom baqa' fid-dar għal xi raġuni jew oħra. Qatt ma semmitx istorja bħal dik tal-Blue Lady fil-Palazz ta' Verdala. Lanqas ma kien jissemma l-ħares. In-nies kienet taf bih u kienu jgħidu li meta jkollok wieħed id-dar trid tassidlu n-nuħħala u fuq kollox ma kontx trid titkellem għax jibda jagħmellek l-azzjonijiet ħżiena. Forsi għalhekk in-nies ma kienx tant issemmi l-ħares. Naf waħda mara biss li qalet li kienet rat il-ħares, ċetta ta' Santu. Hija kienet qalet lill-ommi li fid-dar fejn kienet toqgħod qabel kienet ratu liebes ta' raġel biċ-ċinetta, iħares liha minn fuq it-tastiera tas-sodda. ċetta kienet mara serja u twajba, u għalhekk m'għandi l-ebda raġuni għaliex ma nemminix. Darba wkoll del l-ispirtu ta' bniedem mejjed, l-ispirtu ta' Dunkarm. Fi żmienu Dunkarm kien jgħix f'dar minn l-aħjar fer-raħal, daqsxejn ta' ġardina magħha. Miet bla testment u l-werrieta ridu jbjaw l-istess dar u kienu qed jistennew xi xerrej li joffri prezz tajjeb. ċertu Giuseppi kien joqgħod fiha u xtaq kieku jixtriha, imma l-flus li kellu ma kinux biżżejjed biex ilaħqu mal-prezz li kienu jippretendu l-werrieta. Dak iż-żmien ma kienitx għada saret il-liġi tal-kera, u għalhekk ix-xerrej kien jista' jitfa' lil Giuseppi u l-familja tiegħu il-barra kull x'kien irid. Meta ma ħarsitux il-liġi, Giusepp ħaseb biex iħares lilu nnifsu. Kienet lejla sabiħa tal-qamar fis-sajf. Lejla aktar sħuna minn dawk tar-riħ isfel. U kulħadd intefa' fit-triq ħdejn il-bieb għax ġewwa ma kontx tista' toqgħod bil-omma. Daqqa waħda, kif kulħadd kien kwiet fit-triq, Giusepp ħareġ jiġri u jgħajjed qisu barra minn sensieħ. Rajt lil Dunkarm! Rajt lil Dunkarm! In-nies twerwret u nġabret madwar Giusepp biex jikwetawh. Ma ridx jidħol jorqod id-dar. U dak il-lejl raqat fuq il-bankina. Il-fama ma narġrit marra ħalli Giusepp kien ra lil Dunkarm fid-dar tiegħu. Mhux talli ma ġew xerrejja biex jixtru d-dar, ma talli bil-kemm in-nies ma bdiex tibża tgħaddi meħdeha, speċjalment bil-lejl. Il-werrieta ma felħux jistennew iżjed u spiċċaw biex aċċettaw il-prezz ta' 6 lira li kien offra Giusepp. Bil-kemm ma qalulux grazzi wkoll talli tom daqshekk. Meta xtara d-dar Giusepp ma rax iżjed lil Dunkarm u lanqas ma ħareġ jgħajjad iżjed. Fl-aħħar ukoll in-nies ittendiet li Giusepp lanqas dik id-darba li ħareġ jgħajjad ma kien ra lil Dunkarm. Huwa kien għamel hekk biex dan li kienet tiswa 600 lira xtra b'60. Bosta drabi x'bidnilu siequ lil Giusepp meta konna nistaqsuh kif ra lil Dunkarm. Huwa kien jitbissem u jibqa' sieket. Lil min l-aktar jaffi sol u blango
bla man bati lil min l-aktar jafi sot u bla ngombru jafi ġod l-ewwel premju li rummina bla tlaq li għanatina elf rubin ġo kaxxa żejra taf tippakki ġiblek lejra. Prosit tassew lil Martina Gallia hemmhekk illi kantat il-poeżija rummina. Se naslu issa għal poeżija oħra minn Anton Buttigieg, din id-darba il-ġebla tal-ġeneral. Għaddew eluf ta' snin minn mindu l-ġiganti ġew labu logħba ta' teqrit u ħerba f'naħiet id-dwejra. Tefgħu l-art u xmajjar ġo il-baħar. Għamlu tieqa fir-ras tal-ponta twila. Fandu mina ġo l-blat u daħlu minna il-mewġ minn San Dimitri f'qala ċkejkna imdawra bl-art. U li firdu minn mal-art għal dejjem. U jien sfajt blata u gżira l-aktar ċkejkna. Biftit faqqieħ u ftit gremxul sewdieni ngħix ħajja waħdi. Għaddew eluf ta' snin imma l-ħajja fija sew bħal lampir qadim ġewwa xi maqdes ma ntfiet qatt. Il-ħajja li kien fihom il-ftit faqqieħ fil-jum li l-ġiganti ħabtu fuq id-dwejra għada ġo fija. Xitla wara l-oħra f'sensiela twila li ma taqtaqat. Għaddew il-ħajja minita lit. Fuq il-ħuxlief kull sena ta' xtieli maħruqin tas-sajf mill-ħeġġa jitwildu x-xtieli ġodda u l-ħajja fihom tfaqqa kull sena. U mill-ġebla tal-ġeneral naddu issa għal ħajku u tanka għalhekk nistieden lil Rita Saliba u lil Marcel Zammit Marmara. Anton Buttigieg kiteb l-ewwel ħajku tiegħu fil-Parlament waqt sessjoni tal-Parlament fl-1965. Anka ħafna epigrammi li kitibhom fil-Parlament waqt li kunu qegħdin jiddiskutu. Fil-fatt l-epigrammi kien ħareġhom fi ktieb jisimgħu ejjew nitqu ftit. Mbagħad kiteb iktar u ħareġ ieħor jisma' ejjew nitqu ftit ieħor. U l-ħajku l-istess hija forma poetika Ġappuniża magħmula minn 3 versi fejn għandha l-ewwel vers u t-tielet vers b'5 sillabi u t-tieni vers b'7. Jiġifieri hija forma konċiża ħafna fejn dak li għandu jgħid irid jgħidu kollu fi 17-il sillaba. Jiġifieri hemm rassa kbira u ekonomija ta' kliem. Der li rajt pensier itin mix-xitla kien il-farfett. Farfett sabiħ, maħdum bis-simetrija. Int, sonet talla. Ħattni ħdejn siġra tal-ward u qtajt li warda. Jien fimt. Int fimt. Blinka tal-fidda mal-ħajt, il-bebux kiteb il-hieroglifiċi. Fjuri u għasafar, is-sħab ta' tfal inħobb. Għaj dejjem tifel. Ix-xita nieżla fil-baħar. Ejt mulejja, għalfejn dal-ħela. Fil-qrib, żewġ knejjes. Bejniethom f'xejn ma jaqblu. Lanqas fl-arloġġi. Omna tal-paċi, ġej ġibtlek l-isbaħ warda, irrida tajba.
Sabiħa l-alqa. Imma kemm kera l-ħodba fuq dar il-bidwi. X'ħin nara ġmielek tuffiha u nduq lil bentek nader lil-leva. It-tanka wkoll hija forma ta' poeżija Ġappuniża li tixbaħ lil haiku magħmula minn 31 sillaba mqasma f'5 versi. L-ewwel u t-tielet ikun fihom 5 sillabi kull wieħed, u l-oħrajn ikun fihom 7 sillabi. L-ewwel tanka hija lil Wordsworth. Int bkejt, ja Wordsworth, x'ħin rajt x'għamel il-bniedem li l-bniedem sieħbu? Jien nibki x'kellu l-ħila li jagħmel lin-natura. Weraq tal-imħabba. It-sok ta' qalbi, il-weraq tal-imħabba kull darba jarmi. Iżda d-destin tal-ħajja iqaċċat kull nebbieta. L-om. Tarbija riqda f'ħoġora. Għajnejn omma il-bejt iħarsu fi żmien u tgħid x'għad jiġri min jaf minn din il-ħlejqa. It-bissima. Bħalek mulejja. Jien ma nistax inħammar il-wiċċ tas-sema. Imma nista' bit-bissima. Il-wiċċ tal-fqir inferraħ. Il-qalb it-twajba. Il-qalb it-twajba fjuri tagħmel bħal xitla, fjuri ta' mħabba. U kull min jersaq lejha taqtalu u tagħtih fjura. Il-bewsa. Jawiet tal-ilma. Mil-bot ġejt nadif biex nixrob minnek. Malli lejk resaq fommi, bist nibewsa ħelwa. Il-firma. Il-ħolqien tiegħek kapolavur mulejja. Sew bħal pittur ismek ħażejt, mhux taħtu, iżda fil-qalb tal-bniedem. Jiena kanarin. Jiena kanarin, mulej, fil-gaġġa tiegħek. Tħobbni u titmani. Meta mmut jisob bik u ġġib ieħor minn floki. ħabib kuna li qabel Alla sawwar lid-dinja bil-ġmil tagħha. Ħolhom ħolma telli u tawidin oljitu xmajjar. Kif jagħmel kull artist qabel ma jsawwar. Għalhekk meta tmur timxi fil-kampanja u tirfes fuq il-ħdura ftakar sewwa illi qed timxi ġewwa l-ħolma tal-ma.
timxi biskit u l-qima kif timxi mal-pjanist meta bil-pjanu la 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 jihdok bil-ħlew fil-ħolma ta' Chopin u d-dinja tiegħu. Rosetta sewa l-darbohra lil Dorin Gallia u l-Maestro Dominic Gallia u issa ħanaslu għall-iffirmar tal-ftehim li appuntu għal-fejn qegħdin hawnhekk il-lejla prinċipalment. Mela nistieden lil Sur Joe Borch, il-Segretarju tal-Akkademja tal-Malti, lil Sinjura Cheryl Falzon li hija CEO tal-Librerija Nazzjonali, nistieden lil Karm Briffa min-naħa tal-Presidenza ħalli bekk isir l-iffirmar ta' dan il-kontratt. Wara l-iffirmar ta' dan il-kuntratt, nistieden issa l-eċċellenza tagħha biex tagħmel id-diskors tagħha. Grazzi Matilda. Rrid insellem lilkom ilkoll, eżis bib tiegħi ma' mod speċjali mbagħad lill-familjari ta' Dr. Anton Buttigieg hawnhekk ma' daqqa tajnek mhux biss ulidu qed nara imma qed nara n-nepputijiet u l-pro-nepputijiet biex qed ngħidulhom bil-Malti. Għaw it-sattilet ġenerazzjoni, u għallura naf li Antonella u l-familja tagħha bit-tifla tagħha ġew sansitra minn barra minn pajjiżna propju biex ikunu magħna għal din il-ġurnata mill-isbaħ. U rrid nistqar magħkom. Jekk meta niġi biex intemm il-terminu tiegħi ta' President u nħares lura, żgur li waħda minn da mill-ġranet eżis ma' qalbi ħajkunu propju llum. Għaliex mhux biss illum il-Residenza tal-Istat għandha librerija deċenti mill-isbaħ eleganti, mhux biss se tkun librerija li fiha ħatilqa x-xogħlijiet tal-kittieba bravi Maltin u naturalment il-pubblikaturi tagħhom li għandna ħafna pubblikaturi qabli llum, imma wkoll se tkun imsemmija għal propju dan ir-raġel li ftit jafuh il-ġenerazzjonijiet ta' warajja, laqqas jien nistqar ma naf biżżejjed dwaru. Kelli xorti jien u minu tampari li nistudjaw xi poeżiji tiegħu, imma li taqrom int mod, imma li tismagħhom kif smajna llum, aktar u aktar tista' tapprezzhom. U allura nistgħu nifhmu kemm kien raġel bravu Dr. Anton Buttigieg. Mhux biss għax serva għal ħafna u ħafna snin lil pajjiżna fil-qasam politiku u wkoll bħala President, imma bravissimu bħala poeta. U jiena verament inħossni gburija li din il-librerija f'din Residenza tal-Istat ħad tkun imsemmija propju għalih. Irbatna wkoll din il-ġurnata ma' ġurnata internazzjonali. Għada taħbat l-20 sena anniversarju minn meta il-UNESCO stabbiliet 23 ta' April bħala l-Ġurnata Internazzjonali tal-Ktieb u għamminnija propju wkoll apposta arbatnija ma' dan il-jum ħalli intuha wkoll laqta internazzjonali. Għax Dr. Anton Buttigieg
ma kienx magħruf u mhux magħruf bħala poeta f'pajjiżna biss, imma kellu qatt ta' kodba li ġew tradotti fil-lingwa Ingliża, fil-lingwa Taljana u saħansitra Ġappuniża. U allura naħseb li kien jixraq allura li norbtu din il-ċelebrazzjoni tagħna tal-librerija fir-residenza tal-Istat propju wkoll mal-ġurnata internazzjonali tal-ktieb. Nistgħu ngħidu x'hekk Matilde li ftaħna qisu ċelebrazzjonijiet tal-Jum Internazzjonali tal-Ktieb ukoll għax jekk Alla jrid nhar it-tnejn inkunu qegħdin nilqgħu gruppi kbar ta' studenti ġewwa l-Palazzo San Anton biex iżuru l-librerija Anton Buttigieg u mbagħad il-Little Stars Library li għandna fil-Private Garden u kol ngħidulhom xi ftit informazzjoni dwar il-librerija l-oħra li ftaħna propju fl-Oncology Center Balzmet ir-Ruħ. Għaliex xi ħaġa li jiena nħossni gburija ħafna u rritna ħajr minn qalbi l-Matilde għax bis-saħħa tagħha li għamilna dal-passi il-qudiem ukoll il-fondazzjoni tal-President tal-Ġid tas-Soċjetà li fit 3 snin irnexxielna niftu propju 3 libreriji, inkluża il-librerija Anton Buttigieg. Dil-viżibilità li l-ktieb inħoss li hija importanti ħafna. Dil-viżibilità li l-kitba bil-lingwa tagħna hija importanti ħafna. Għaliex minkejja li rridu nisħu fuq il-bilingwiliżmu għaliex huwa importanti għal pajjiżna, imma huwa importanti li l-Malti ma jintesiex, li l-Malti jibqa' żgħiż, li l-lingwa materna tagħna tibqa' marbuta magħna. Din hija jekk hemm xhieda ta' identità unika, awtentika ta' min aħna bħala poplu, bħala nazzjon, hija propja l-lingwa Maltija. U allura bix-xieraq li l-librerija fir-residenza tal-Istat ta' pajjiżna tkun iddedikata propju għal melitenzja tal-kittieba Maltin, ma wkoll tkun imsemmija għal dan il-kbir poeta Malti Dr. Anton Buttigieg. Irrid ngħidilkom kemm jingburija li jien Maltija, li da pajjiżi ħaddan daqshekk nies kbar, daqshekk nies bravi, u kemm jiena kburija allura mbagħad mill-organizzazzjonijiet tagħna li qed jaħdmu biex il-Malti jibqa' ħaj, jibqa' msaħħaħ. U rrid nagħti grazzi minn qalbi lill-Akkademja tal-Malti li ħadet dan l-impenn fuqha flimkien mal-Librerija Nazzjonali li flimkien ħajkunu qegħdin jikkoperaw mal-Uffiċċju tal-President ħalli jkunu l-kustodji ta' din il-librerija. U hekk allura mbagħad inserraħ moħħi li din il-librerija ħadd tkompli tissaħħaħ u tkompli tikber ħalli tkun mezz biex tagħti viżibilità li l-kull min iżur dan il-palazz ta' kemm importanti li aħna nożżu dak li hu tagħna. Dak li hu tagħna li biex jibqa' tagħna irridu naħdmu għalih, irridu nkomplu nożżuh. Grazzi minn qalbi l-Akkademja tal-Malti, grazzi minn qalbi lill-Librerija Pubblika, grazzi minn qalbi lilek Matilde li kont miegħi pass wara ieħor fuq dan ix-xogħol tal-librerija. Grazzi Karm u l-uffiċċju tagħna li naħdmu qatih biex nippruvaw inqiegħdu f'postu dan il-proġett kbir li għandna ta' restawr imma wkoll ta' żvilupp ta' state rooms ħalli r-residenza tal-Istat tkun kompluta. Grazzi minn qalb lil kull wieħed waħda minnkom li kontu magħna u li qegħdin magħna biex naqsmu din l-esperjenza li għalija ħatibqa' żgħiża tul ħajti. Grazzi. Grazzi ħafna Eċċellenza anki tal-li kif tajt wassalt fit-tmiemhom ħafna mill-ħolm illi kellna aħna kemm bl-enerġija tiegħek li dawn il-ħolm li ħlomna anke mal-Akkademja tal-Malti waslu issa saru realtà. Nagħmel ftit ringrazzjamenti qabel nagħmlu l-inaugurazzjoni, ringrazzja lil Joe Borch, is-Segretarju tal-Akkademja tal-Malti li anke wkoll ipprepara il-programm tal-lejla u ħadem ħafna wkoll anke biex niġbru ħafna mill-kodba illi hemm fil-librerija illum għad irridu niġbru ħafna iżjed kodba imma naf illi hemm numru ta' awturi u anke wkoll pubblikaturi illi jixtiequ jagħtuna iżjed dana miż-żmien għal ieħor nistidnuhom hawnhekk
biex jippreżentaw dawn il-kodba tagħhom. Grazzi lil kull min ta' semu il-lejla, kemm lil Maestro Dominic Gallia, lil Dorin Gallia, lil Antonella ukoll illi kienet emozjonata ħafna u għada emozjonata tisma da kollu is-sabiħ ta' nannu u xek. Issa ħan inauguraw il-librerija, ħajkun hemm preżentazzjoni ta' kodba ukoll fil-librerija minn għandu xi kodba jiġifieri xi jippreżenta jista' jagħmelhom hemm, imma għandna xi kodba ta' Anton Buttigieg li se jippreżenta Dr. John Buttigieg lill-eċċellenza tagħha. Wara l-inaugurazzjoni u l-preżentazzjoni tal-kodba nistednukom imbagħad għal riċeviment. Grazzi ħafna.